Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjaħtilkom ħbieb il-paċi miegħek. Nibdew hekk billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nsellimlek Romina u grazzi minn qalbi tal-impenn tiegħek hekk f'dan il-programm tagħna. Nsellem lilek, Sister Teresa, u nsellem l-semmija tagħna wkoll dawk li forsi naqdu magħna issa. Infakkar l-semmija li aktar tard fil-programm tkunu tistgħu tipparteċipaw billi iċċemplu titkellmu ma' Sister Teresa fuq 2153106 21453 106 fuq dak li ikun laqatkom mir-riflessjoni li ser twaslinna is-sister. U kif ukoll minn issa stess tistgħu tibagħtu l-messaġġi tagħkom fuq 79 Grazzi Romina, hekk niġġabru semmija issa biex ngħidu talba lill-Ispirtu Santu qabel ma nibdew din il-lezzjoni divina tagħna tal-lum. Ejja Spirtu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif nhar Għid il-50, inti kont imlejt lill-ewwel insara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija, mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u li qawwa l-oħrajn għax b'hekk biss inkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li se tagħtini. Dawwa li moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik taħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija f'dan il-programm li mallem Ġesu tagħna irrid jallimna fost oħrajn illum li Alla għandu ambizzjoni waħda f'moħħu. Tafu x'inhi? Jixtieq iqiegħed lilu lilek bil-qiegħda mal-mejda tiegħu ħalli jrejjaqna bikel bnin u frott tajjeb. Il-fissazzjoni ta' Alla hi li jara x'jagħmel ħalli lili u lilek jimlina b'kemm hu ħalaq ġid. Mhux ġid ta' din id-dinja ta' li kollox jispiċċa mar-riħ f'qasir żmien, issa nifhmu aħjar ġid irrid jagħtik. Ma nistgħux nimmaġinaw kemm dan Alla jaf ikun ġenerus miegħek u jarmi r-rigali tiegħu bla doċċ, rigali li ħadd aktar daqsu ma jaf jagħti. Iva, Alla tagħna huwa l-aqwa miljonarju. U l-ewwel rigar imprezzabbli hu li batinna lil dan ibnu Ġesu fostna li anki llum jinsab għal darb'oħra preżenti hawn fl-istudju biex ikun magħna waqt din il-lezzjoni divina ħalli jurina x'talim jixtieqna nieħdu għalina. Ekku, din is-silta li sar nirriflettu fuqha waqt il-lezzjoni divina eżis semmija se nisimgħu il-ġrajja li se turina it-tjubija ta' Alla li deret f'dan Kristu il-maħbub tagħna meta kien jgħixaw fostna. Ġrajja li ta' tanki dispjaċir lil dan il-mulej għażiż tagħna se nisimgħu jgħid ħadd minnhom daw ma nstab li jerġa' lura biex jagħti glorja l-Alla ħlief dan il-barrani. Is-silta hija mill-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 17, versi minn 11 sa 17. Il-ġrajja, meta Ġesu jfejja 10 lebrużi. Settina talima li sikwit insibuha fl-Evanġelu ta' San Luqa. Se naraw fiha li 9 mill-imġidmin imfejqa kienu lut li dawn ħasbu li fiqu għax osservaw il-liġi, waqfu l-bot u marru juru ruhom lill-qassisin bħalli kieku kisbu l-fejqan bil-ħila tagħhom. Il-barran imfejjaq fem il-qalba tal-ġrajja, fem kemm Alla huwa tajjeb u jafjati mir-rigali tiegħu, rigali li deru bil-fatti minn dan li mallem tagħna Ġesu. U dan il-barrani sa narawh jerġa' lura biex jagħti glorja l-Alla u mal-fejqan laqgħu wkoll il-kliem tal-ħajja meta Ġesu bl-imħabba kollha il-issen il-kliem u jgħidlu il-fidi tiegħek
ħelsitek. Nisimgħu b'attenzjoni lil Romina taqranna s-silta kif itijinna San Luqa kapitlu 17 edna versi minn 11 sa 17. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien diħel f'raħar, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Wafqu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok nina minna. Kif rom qalilhom: Morru uru rwieħkom l-qassisin. U ġara li huma sejrin fiqu mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu infejjaq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lil Alla. Inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. U Ġesu qabad u qal: Mhux l-10 fiqu mill-lebra? Fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lil Alla, ħlif dan il-barrani. Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Ejjew naraw din il-kelma qaddisa ħirġa minn fom dan Ġesu tagħna se tgħidilna l-ħajjitna llum. Smajna li Ġesu jistaqsi lill-lebrus infejjaq: fejn huma d-9 l-oħra? Din it-twissija ta' dan li Mgħallem tagħna għandha totta għalik u għalija. U tajjeb nistaqsu ftit lilna nfusna: kemm inroddu ħajr lil Alla aħna matul il-jum? U f'liema okkażjonijiet? Għaliex ħafna nsara jitraskuraw jew isibuha bitqila biex jirringrazzjaw lil Alla? X'jeħtieġ li narfu dwar Alla biex nistgħu nirringrazzjaw tassew mill-qalb u kemm hemm x'narfu eżis semmija. Waħini u mbierek dak li jaraf u jħoss li rċieva ħafna mingħand Alla u għandu qalbu mimlija radd il-ħajr, gratitudni u tifħir lejn dak li kien tant ġenerus miegħu. Ja disgrazzja li donnu li n-natura mwaqqa li għandna iktar tiftakar id-diżappunti, it-telat tal-ħajja, il-momenti meta s-salib jisriħ fuq spallejna milli tiftakar u taraf it-tant grazzi li rċevejna. Dan inħossu jien kultant u naħseb li l-kol xorta waħda tħossuh. Kemm drabi naqbad li l-nifsi f'burdata ta' gdidem, ingerger kontra r-riħ, kontra xi ħmerija li tkun ġrat, kontra kelma li ntqalit li. Kemm inkunu bolo eżis semmija jien u int meta nħallu lix-xitan ifaqqa l-frosta tiegħu biex jifakkarna f'xi ħaġa negattiva sabiex ma jħallinix naraw u narfu li tħares fejn tħares ma tarax ħlif grazzja kif kien iħobb jgħid tajjeb Santu Wistin. Ma nħallux lill-għajnejna tqal biex narfu kemm rigali tagħna dan il-mulej qaddistana. Ewwel nett, aħna neħdu fuq il-grantità il-ħajja li tagħna li hi meravilja. Anke jekk bitgergir kultant indawru f'toqol. Il-fatt sempliċi li int tista' tiġbed nifsi l-ġewwa ta' dan int midjun bil-kbir mal-ħallieq. Għad waqaf taħseb, għandek ħila ġebbet moħħok biex jirrifletti ftit li flokok seta ġiħat ieħor. Kemm iħobbna Alla, ġabna hawn u kontinwament jieħu ħsiebna, jiddireġina u qed jistennina biex immorru namru fil-post li tant żmien ilu ħejjilna. L-għana veru ta' Alla huwa l-imħabba li bija ħabb lili u lilek. Din il-meravilja ta' kollox u l-iskoperta ta' dan l-aġeb biss jagħti sens veru. Eżis semmija, u għal-arfin tal-imħabba ta' Alla
li jaqla it-gergir minn qalbi u qalbek. Anki jekk għadna kollox, jekk ma tammarx fina l-imħabba li Alla għandu għalina nitgerfxu. Narfu eżis semmija li din l-imħabba deret fostna u ġiet tammar għanna. L-imħabba għandha isem. Ġesu ta' Nazzaret, il-Kristu tal-Mulej, l-uniku li rebaħ il-mewt għalija u għalik biex nejxu għal dejjem. Jekk il-ħajja jiteżor, Kristu ċedija ta' biex aħna nejxu għal dejjem. Jekk jien nara f'dan, jien ħajja, jekk le jien neżisti biss. Allura għandi bżonn xi ħadd biex jarrafuli. Min se jagħmlu dan? Huwa d-dawl tal-Ispirtu Santu li jurini dak li mkebbeb f'misteru. Il-Missier mxenna li jkollna din l-esperjenza li bentalla miet biex jien u int insiru nafu x'ifisser tkun tassew maħbub. Mhux ta' bxejn li n-nisrani veru u l-bniedem tat-tifħir. Mhux ta' bxejn ukoll li l-ogħla talba tal-Knisja jisimha Ewkaristija, kelma Griega li tfisser rad il-ħajr. Kemm għandna li xinroddu ħajr, eżis semmija, huwa Ġesu Kristu l-ikbar rigal li tagħna il-Missier u huwa minħabba fih li għandna l-iktar għaliex nirringrazzjaw lil Alla. Għax hemm grazzi fuq grazzi li l-Missier jista' jikkonċedilna, grazzi materjali ta' saħħa, ta' provvidenza, ta' relazzjonijiet li jferħu qalb il-bniedem, ta' xogħol, imma l-ikbar opra tal-Mulej fl-istorja tagħna hija il-miraklu morali, il-miraklu l-kbir. X'inhu dan il-miraklu l-kbir? Isimgħu x'inhu? Li tinbidel in-natura tagħna li qiegħda tmut f'natura li tiġbaħ lil Alla nnifsu, natura li ma tmut qatt. Aħna żissemmija inġorru ħafna ġrieħi ġewwinija ta' xi wħud nitwildu bihom, oħrajn inlaqtuhom matul il-mixja tal-ħajja huma ġrieħi spiritwali, psikoloġiċi li jtelfuna l-gost tal-ħajja u jamuna mill-verità. Huma ġrieħi li jimbuttawna nkunu kultant ħasra, kattivi ma' xulxin u mal-ambjent ta' madwarna. Huma marda tal-ġdiem, u ġdiem li kellhom dawk l-10 li fejn Ġesu fis-silta li qed nirriflettu fuq allum, imma huma marda tal-ġdiem spiritwali. Min se jfejjaqna minn dan kollu? Anki għal dan, anzi fuq kollox għal dan li ħaseb il-Missier. Tant iridna ngħixu il-milja tal-ħajja u għal dejjem li huwa ċċaħħad minn ibnu il-waħdini, iċċaħħad minnu nnifsu u l-ħajja li Ġesu tatruħa għal-mewt biex fija u fik timbet il-ħajja għal dejjem. U marat biex jienu int infiqu. U sar dnub biex jienu int insiru ġusti. U ta' dan, jekk issib wieħed minn 10 li jirringrazzjawh, forsi wieħed minn 10 ikun ħafna kif rajna fis-silta tal-lum. Il-bniedem eżis semmija li jiskopri lil Ġesu Kristu jispiċċa jandi għanja tarat il-ħajr, għax għalih l-esperjenza ta' Kristu hija splużjoni ta' ferħ. Jien nixtieq nisħaq llum fuq il-bżonn enormi li min għadu ma rafx lil Kristu jibda jarfu u min diġà għarfu xi ftit jagħmel ħiltu kollha biex jarfu dejjem iktar. Din il-missjoni tagħna lkoll, it-tfittxija għal Kristu
tagħti l-ħajja lill-reliġjożità tagħna. Jien u int, maħniex infittxu lil Kristu llum. Ejjew eżis semmija nippruvaw infittxuh. Ma nkunux minn dawk li Alla ħares qatt naħsbu li diġà sibnieh u m'hemmx insibu aktar. Jekk nagħmlu hekk aħna nixfin qoxqox spiritwalment u mhux veru li qatt sibna lil Kristu jew li qatt konna nafuh. Għax l-Iskrittura tafu x'tgħid. Min iduq lili, jiġifieri min iduq lil Kristu, ikun irid iduqu dejjem aktar. Nisrani eżis semmija u dak li kuljum jitlob lil missier biex jikkonċedilu l-grazzja li ma tistħoqlux li jaraf x'għamel dan Kristu tagħna għalih b'mod dejjem aktar ċar biex jaraf kemm kbira hi l-imħabba li biha Alla jħobbu. Biex bekk ikun jista' iħobbu wkoll, iħobb lil Alla fuq kollox, iħobb anki lilu nnifsu għax jinduna kemm hu prezzjuż u jħobb lil proxmu, lil kulħadd, lil kollox, lill-ambjent. Kif jista' l-bniedem jasal għal dan? Għal din il-milja tal-ħajja jekk ma jarafx l-ewwel net l-imħabba li biha Alla jħobbu u li murija lilu fi Kristu li mgħallem tagħna? Impossibbli. Eżis semmija. Kull ħaġa li tkellimna fuq Kristu hija aħbar tajba, bxara tajba. Meta inti iltaqa' verament ma' Kristu, meta tinduna x'kien lest jagħmel il-missier għalik meta tak lil Kristu kollu għalik. Jew illa din biex aħbar bomba li impossibbli jżomma għalik innifsek imma tħeġġek tagħtiha lil bnedmin kollha li jtuk ċans tkellimhom u tgħidilhom fuqha. L-arfin ta' Kristu isir ġewwa fina nar jaqbad. Altru wix boring huwa l-Kristjaneżmu. M'hawn xejn interessanti daqsu fl-univers għax m'hawn xejn isbaħ minn Kristu. Pero għaw nixtikom toqdu attenti eżis semmija. Idu nkunu lesti għax min jimxi wara Kristu jimbtulu l-edewwa, Għax kif bħali tafu spiċċa żmien tal-kompromessi. Għaddiet l-era meta s-soċjetà tagħna kienet Kristjana u kulħadd tal-Knisja għax illum il-ħadd. Min jitkellem favur Kristu jara l-insulti jtiru leħ. Inta antikwata tal-Medjoevu, boħħok malu, injoranta. Semmija hawn qed nitkellmu fuq ħwejjeġ ferm aktar serji. Li tkun nisrani llum qed tibda tkun għażla. Mammet jew mintix. Jew tgħix dak li wet fil-mamudija jew mintix nisrani ta' veru. Induru ftit nerġaw fuq is-silta li qed nirriflettu fuq llum. Rajna li mill-ġdiem fiqu kemm 10. Imma 9 donnom ma rċevew xejn. Mill-10 wieħed biss ingħata ħajja ġdida, wieħed biss seta' jgħajjat u jfaħħar l-Alla, jirringrazzjah u jagħmel storbju sħiħ. Wieħed. Għandna bżonn eżis semmija insara tal-istorbju, insara li jajtu għax ġrat xi ħaġa kbira ġewwa fihom. Mhux insara li jitalmu jistudjaw biss fuq Kristu, imma li ġarbu xi ħaġa, li jesperjenzaw meravilja f'ħajjithom. Għandna bżonn eżis semmija ma nkunux insara
għax trabbejna hekk, imma għax iltqajna ma' Alla personalment, għax nistgħu ngħidu li nemmnu f'Alla għax darba ltqajna miegħu f'xi esperjenza u mhux għax għallmuna. Dan hu l-fatt li jiftaħ widnejn ta' dawk li huma xettiċi tafux. Illum dawn ma jridux jisimgħu pritki, iridu jaraw bajnejhom u jmissu bidejhom. Għalhekk Kristu għandu bżonn iqajjem xhieda. Ejja nkunu xhieda ta' Kristu. Għax ħadd ma jista' jevanġelizza jekk ma jkunx xut bħalma kien l-imġiddem imfejjaq li qed kellimna fuqu is-silta li qed nirriflettu fuqha illum. Ejja nifqu ftit eżis semmija ħalli nisimgħu silta mużikali verament sabiħa li tenni lill-qalbi u l-qalbek bil-kliem ta' kuraġġ li fiha. Nisimgħuha. Thank you, Lord, for your blessings on me. As the world looks upon me, as I struggle along, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy and these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you. To me that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Inkomplu nirriflettu ftit eżis semmija u nippruvaw nifmu kemmi ħaġa kera u ta' min jistmerra meta nagħmlu pjaċir lil xi ħadd u dan il-bniedem anqas biss tiġih f'moħħu jgħidilna grazzi kif għamlu dawk id-disa mfejqin mill-ġdiem tagħhom. Smajna fis-silta Ġesu iddispjaċieħu saqsa, mhux l-10 fiequ, fejn huma d-disa l-oħra. Bejnietna l-bnedmin il-grazzi nistennewa, iżda hemm grazzi u grazzi. Ġieli nieħdu l-affarijiet tant for granted aħna. Ħafna drabi lanqas lil-omna stess li kontinwament qiegħda hemm għalina ma ngħidula grazzi. Ejjew nisimgħu din l-istorja qasira u naraw x'se tallimna. Kien hemm marmla jisimha Marija kienet tħobb imħabba kbira li tlet ulieda subien, tbakkar
u tisar biex ma jkun jonqoshom xejn. It-tfal kienu ħawtiela l-għaliqi tagħhom dejjem mimlija ġid. Wara nofsinhar xogħol fir-raba kienu jiġu lura d-dar, jintasbu mal-mejda u jieklu dak li ommhom tkun ħejjitilhom b'tant sagrifiċċju. U l-istess kienu jagħmlu fil-għaxija. Iżda darba, meta l-uliet waslu għall-ikla ta' nofsinhar, flok ikla sħuna bħas-soltu, sabu biss ftit tiben imqiegħed f'kull platt li kien hemm fuq il-mejda. Ma, mela ħsibtna ħmir, staqsa l-kbir b'ton niebes. Iva wiġbetlhom, ħsibt li għandkom daqsxejn mill-ħmir, għax dawk jieklu li tpoġġilhom qudiemhom u qatt ma jħossu li għandhom iroddu ħajr lil min qedulhom ma jifhmux. U billi intom uliedi qatt ma tgħiduli xejn, qatt ma smajt il-kelma grazzi ħirġa minn fomkom wara li tiklu. Sibtkom iva tixbħu lil-ħmir, tikkuntentaw anki bit-tiben. Storja ġissemmija li jittina talima. L-om tħossu ġvera. Aħna l-bnedmin il-grazzi nistennewa. Iżda biex il-grazzi nistaw minħossuha tassew jeħtieġ li narfu li dak li irċevejnieh mingħajr ma ħdimna lih u mingħajr ma kellna jiet għalih. Jeħtieġ li narfu li min tajunna minn rajħ u mhux għaxu obbligat. Kemm ħaġa kera nerġa' ngħid l-ingratitudni kemm ġalet ommijiet u għadha tagħmel illum stess ommijiet u missirijiet jibku. U kelli nikteb ktieb ma nsibx tarf. Dejjem nistaqsi lili nnifsi imma għaliex l-imħabba għandha titpatta bl-ingratitudni? Ħadd ma jweġibni. Il-qalb ta' Ġesu taf xi tfisser din il-ġerħa. Mhux darba jew tnej smajt min jgħid li sisser aħjar rabbejt annimal. Hemm fejn tasal aktar. Il-qalb muġuwa tgħid ħafna xorti, ara fiex inwassluh lill-bniedem. Kemm ħaġa kera l-ingratitudni twassalna fejn ma rridux, ma tħallinix nirraġunaw. Eżis semmija, nindunaw li il-kelma maġika grazzi meta hija sinċira tilħaq distanzi twal, tilħaq il-ħnejjiet tal-eternità u tilħaq dak li xi ħadd sejjaħlu spazju sagru. Il-gratitudni titwielet fil-qalb ta' dawk li għandhom is-sabar u l-ħin jgħoddu l-barkiet. Eżis semmija, Ġesu ekku jrid jallimna napprezzaw iż-sbuħija tal-gratitudni. Għalina l-insara huwa dmir tafux li nożżu din il-virtù tal-gratitudni. Ġesu huwa l-eżempju perfett tal-gratitudni tiegħu lejn Alla missieru. Mhux darba jew tnej kont taraħ irrod ħajr il-missieru tal-li semgħu jew biex jisimgħu. Iftakru qabel ma qajjem il-Lażru mill-mewt tal-apek, missier, inrodlok ħajr li smajtni. Ekku Ġesu kontinwament kien iħoss li għandu jrod ħajr u jirringrazzja lil missieru u jixtieq eżis semmija li aħna uliedu nkunu nixbħuh billi inroddu ħajr lilu, inroddu ħajr anki lil xulxin. Eżis semmija. Lezzjoni sabiħa oħra li nistgħu nieħdu wkoll minn din is-silta hija t-talba ta' dawn in-nies maħkuma mill-ġdiem Mgħallem ikollok ħnina minna. Ejja bdin nagħmlu għat-talba tiegħi u tiegħek ukoll. Ġdiem tal-ġisem bil-għajnuna Alla m'għandniex, imma mart ieħor m'aħniex naqsim minnu. Ħnina ta' Alla għandna bżonna daqs il-ħobs. Aħna l-koll midjunin lejn is-salib ta' Kristu
Mela min telaq l-Alla mhux mardar mill-ġdiem, min telaq il-Kristu u dara l-dottrina tal-bnedmin mhux għar mill-ġdiem, mela min jorqotu jqum fid-dnu bqisu ma ġara xejn mhux għar mill-ġdiem. Kemm għandna bżonn naħsbu fuqhom dawn il-mistoqsijiet eżis semmija. Kienet grazzja kbira meta Ġesu jiffejja il-lebrużi. Huma biss jistgħu jgħidulna, imma għandna grazzja akbar aħna meta Ġesu jfejjaqna mid-dnubiet tagħna eżis semmija. Nistgħu nifhmu dan jekk għandna stima ġusta ta' Alla u ta' dnub. Dak li nfejjaq din id-darba ġera u mhux tkaxkar lejn Ġesu, qabel ma setax minħabba l-infafet ta' riġlejh, idejh ġew imfejqa u ħadu l-lewn ta' qabel. Issa daw l-idejn jistgħu jakkarezzaw mara, iben jew bint. Issa jista' jitlob mhux bidejh biċċa nieqsa, imma bidejh sħiħa, miftuħa u mollija. X'ma jitlaq xiġri biex jirringrazzja lilli mallem Ġesu li fejqu? U Ġesu faħru u kważi skanta bih ma kienx ludi imma Sammaritan. Ejjew eżis semmija, inkomplu nirriflettu u naraw kif Ġesu jidħol bl-istess mod fil-ħajja tiegħi u tiegħek, jidħol jipprova f'postijiet fejn aħna nistħu niltaqgħu miegħu, fejn aħna ninħasdu ninsibuh, għax hu ma jibżax jikkonfrontana kull fejn inkunu. M'għandniex taħsbu li Ġesu se jiltaqa' magħna f'postijiet fejn inħossuna komdi, le. Ġesu il-qaddis tagħna lest li jiltaqa' magħna fejn hemm il-mart, mewt, tbatija ta' kull xorta, niket, disperazzjoni u anke l-mibeda. Min-naħa tagħna eżis semmija, m'għandniex għax nibżgħu insejħu lil dan Ġesu twajjeb u ġeneruż tagħna, anke jekk inħossuna tant imbedin moralment u spiritwalment. L-lebrużi rajnihom kellhom ħafna raġunijiet biex jitbedu minn dawk li kienu meqjusa bħala ndaf. Madankollu kellhom il-kuraġġ li jgħidu lil Ġesu. Iż-żmien Ġesu dawk li kienu jsofru bil-ġdiem kienu jkunu maqtuwa mill-bqija tas-soċjetà. Kien hemm min jistmerrhom ukoll u anke jibża minnhom. Kien ikun hemm ukoll xi ħadd li jħossek u tiġi ħasra minnhom. Fil-fatt daw kienu jkunu jridu jgħidu il-kelma mniġġes u joqogħdu għalihom barra mill-kamp. Kienu verament sofferenti, kienu jkollhom iħallu lill-familja, ħbiebhom, il-post fejn joqogħdu, kienet qisha l-mewt għalihom, tispiċċa kull rabta familjari u ta' kull intimità. Aħna eżis semmija kif ġajet ma nsofrux mill-ġim tal-ġisem, imma nistgħu faċilment imbagħtu mill-lebra spiritwali li hija marda ġewwinija ta' dnub. Xogħolna x'inhu? Ħafna nisimgħu dina x'importanti. Ħafna fi żmien Kristu kienu jaħsbu li l-lebra hi xi kastig għal xi għemel ħażin li dak li jkun għamel f'ħajtu. Illum nistgħu nkunu nafu b'numru ta' nies li jsofru minn xi diżordni mentali, fiżika jew emozzjonali. Xi drabi forsi anki aħna nistgħu nħossi li huma stess responsabbli għal problemi tagħhom. Forsi qegħdin isofru minn xi addiction, xi diżordni emozzjonali li ġabu fuqhom infushom permezz ta' serje ta' għażliet żbaljati li jagħmlu. Imma xorta eżis semmija, xogħolna mhux li niġġudikaw, iżda li inħobbu u nadru propju kif jagħmel Ġesu magħna. Biex biċċa la tiegħi u lanqas tiegħek li niġġudikaw, imma li nġibu it-tama u l-fejqan. Dan hu li qed jallimna llum il-mulej tagħna Ġesu, dak li għandna nagħmlu hu li nġibuhom lura għall-imħabba tal-familja tagħhom. Familja ma nifhimx biss il-familja bioloġika imma wkoll il-familja parrokjali, il-familja tal-ġirien u tal-komunità. Nirriflettu ftit. Eżis semmija naraw li l-imġidmin kollha kienu ikkurati, imma forsi wieħed biss infejjaq totalment.
Spiss meta ngħidu kura nifmu li wieħed jgħaddi l-qudiem minn dak li għandu x'jaqsam mal-qagħda biomedika tiegħu, mentri b'fejqan nifmu li wieħed jista' jerġa' lura mill-qagħda li fiha jinsab u jkun tajjeb kollu kemm hu f'ruħu u f'ġismu. L-imġiddem li reġa' lura jirringrazzja lil Ġesu kien mhux biss ikkurat fil-ġisem imma kollu kemm hu imfejjaq fiżikament u wkoll emozjonalment. U għalhekk rat il-ħajr li mallem tagħna Ġesu. Dan hu li għalih ħanna nixxenqu eżis semmija li niġu kurati, li nitfejqu mhux biss fiżikament imma iva b'mod speċjali anki spiritwalment. Induru lejn il-mulej eżis semmija ngħidulu, mhux biss grazzi ta' dak kollu li tagħmel magħna, imma prosja ta' xlaqtni, għamiltni ibnek bintek prosi u grazzi mulej. Għax int kontinwament tieħu ħsibi tajtni l-aħwa li lesti jimxu miegħi fi triq imwera tal-ħajja, taritni knisja ħalli tkun ommi u tindukrani u ma tħallinix niżvija. Prosja tu grazzi, mallem tajjeb, ħallini ninxteħed friġlejk u bħal dak li nfejjaq ngħidlek, grazzi mulej, tal-li fejjaqtni, proset, grazzi tassew, mulej. Wasal il-ħin issa biex niftħu l-linja ta' telefon u fakarkom biex jekk jogħġobkom iżommu ma' suġġett li waslitilna Sister Teresa. Il-numru huwa 214530621453106. Tistgħu tkomplu tibatu l-messaġġi tagħkom fuq 79791023 79791023. Għalhekk dawk li jixtiequ jkellmu lis-sister tistgħu tagħmlu dan billi ċemplu minn issa. Sister, jidher li għandna l-ewwel telefonata. Hello, Radio Maria. Hello. Hello, nilqgħuk magħna. Hello, I'm Dorothy, sister. Proset tal-programm, kemm hu sabiħ, sister, kemm għandek sentimenti sbieħ. Għajdli, il-professor Malti jgħidlek, għajdli ma minn tamela u ngħidlek x'int. Ġesu milli għandu jtik u inti ħadd minn għandu. Kemm nixtieq in-nies kienu kollek, sister. Le taħi, Li jadru, dik iva. jħobbu, li jafu jaraw il-gratitudni. Iva. Għaliex Però ma tkunx sabiħa naħseb. Sensittiv. Sorry, ta' Dorothy, naħseb xi ħaġa hekk li kulħadd ikun l-istess, mbagħad ma jkunx. Le, l-istess jiġifieri fl-imħabba. Għax inti taraf is-sabiħ ta' dak. Le, taraf is-sabiħ ta' dak li jkun meta inti tara. Le, meta inti jkun hemm persuna li bħalma tissemmi inti forsi ma jkunx qed iġibu ruhom sewwa u permezz ta' dak joħroġ is-sabiħ tal-ieħor, ġifieri. Dik imma daw il-persuni mbagħad għandhom ikun hemm il-min jigwidhom f'dak is-sens kelma sabiħa li jirrealizzaw li l-ħażin qatt m'għandhom iżommu miegħu. Illa li x'aħna meta jkollna tfal żgħar, qgħod attenti titawwal xemmek għax inkella teleb ħajlek hekk il-mama jew l-papa jżommok minn idejk. Jiġifieri daw in-nies għandhom bżonn jiġu gwidati. Jiena meta kont għadni żgħira kont niġi gwidata ħafna mill-ġenituri kieku jien m'iniex kif jien illum. Is-sister naħseb jiena kienet igwidata tajjeb jien fit-tagħlim tagħha. Però ħanajdlek ismani, is-sister mhijiex is-sister hija bħal kulħadd li kollha l-ups and downs tagħha tittamel il-forzi tagħha tersaq lejn il-mulej, jiġifieri mhux bil-fors. Meta inti tersaq lejn il-mulej dik il-kelma, meta tersaq lil mulej u inti tobdi se jagħmlek bħalu. Jekk inti tersaq lej xitan mela minn dak sajtik minn li għandu. Pero ħanaj isma' nisabja kif qed tgħidlek tajjeb Romina. Aħna ħanajdlek ara hawnhekk semmejna dawn li huma xettiċi, dawn iridu jaraw xhieda. Il-mulej qed issejħilna llum xhieda tagħna tkun mimlija mħabba lihom hu. Mimlija mħabba. Mhux tmerrija jew inkella kif nabad ngħid numiljawhom, le, mhux diki li rrid ngħid jiena. U xogħol tagħna l-ewwel nies aħna rridu nkunu aħna l-ewwel li nagħmluha.
U mbagħad nistgħu ngħaddu għal il-ħaddieħor għax inkella jekk jiena ngħid ħaġa tajba ma nagħmilx jien l-ewwel waħda, ħaddieħor jgħid mela diskors biss. U nixtieq nagħmel punt lina li ma ninsewx li l-mulej il-favoriti tiegħu ta' kienu l-midimbi. Kien imdawwar bihom. Kien imdawwar bihom għax jixtieqhom. Jiġifieri aħna rrid ikonna għalihom dik l-imħabba. Isna aħna all right preferiti għax qed aħna ġamijaw. Fil-brackets. Fil-brackets. Ara ma taħsibx li jinġini kollox wartu żgħar ta'. Ħafna minn jibbulijani, sibt ħafna li jekk jiena ħanagħmel xi ħaġa tajba jwaqgħuni għaċ-ċajt, imma jien dawk l-affarijiet li għaddejt minnhom jiena llum inħossni b'saħħti fihom. B'dawk l-affarijiet tkun qed tifforma ruħek. Qed tifforma ruħek, inti tifforma ruħek. Issa inti titkun, jekk inti aħna rridu dinja sabiħa, inxerdu s-sabiħ, mhux inxerdu. Dik. Inxerdu ġvera l-ġvera. Unħallu l-oħrajn għax il-ġit rrit jagħmlu hu mhux aħna. Dak dejjem aħna ma nistgħu nagħmlu xejn minn rajna. Fil-fatt huwa qal mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Għandna ma taħsibx li għandna noqogħdu nipritkaw is-sabiħ u ġejjek ta' tebqatajn dak qed titħallas il-prezzoli għalih. Ekku hi. Ħalli għandna telefonat oħra, però qabel. U anke l-messaġġ jaqbel ħafna mill qed din is-semma. Mela tiġ ngħaddu għall-messaġġ, alright. Kif tixtieq? Sister Teresa, illum nixtieq nitlob maħfra lil Ġesu ta' kull meta għamel xi ħaġa miegħi u jien ma rringrazzjajtux tagħha. Nixtieq nirringrazzja lil Alla u lil Ġesu tal-imħabba tal-ġen li bja jħobbni. Nirringrazzja lil Ġesu tal-ħina kbira tiegħu u tal-imħabba tiegħu u ngħid grazzi kbira lil Alla tal-li dejjem jaħfirli. Semmija minna nsemmija. Messaġġ sabi ħafna, però nixtieq ngħaddi telefonata biex ma ħallux fuq il-linja. Hello Radio Marija. Hello Radio Marija. Sister, wieġeb daqsxejn il-messaġġ jekk trid ħalli forsi sakemm tidħol il-telefonata għax midera nirringrazzjaw lil din is-semmija li kitbitilna dan il-messaġġ u ġivera messaġġ sabiħ fejn qed tirringrazzja lil Alla tal-imħabba tal-ġen li biha jħobbna u verament iħobbna mħabba tal-ġen. U aħna rridu mpattulu b'din l-imħabba tal-ġen bil-kwiet u biskiet quddiemu però. U ma nħares għax kataf kemm importanti di li ma nħares u ngħid għax dak l-oħrajn insara, għax dak imisshom jagħmlu hekk, li jara din qed tajtax ta' dejjem taħfirli Ġesu nħobbok. Jiena nitkellem miegħu u ninterċedi biss għall-oħrajn li jiena nħossni għadhom mhumiex viċin Ġesu. Kull ma rrid nagħmel mhux ngħid x'inhu huma jagħmlu dak imishom. Le, ninterċedi. Ekku nfakkar li l-linja hija miftuħa, tistgħu iċċemplu titkellmu mas-sister fuq 2145321453106. Tistgħu iċċemplu hekk u tagħtu xi esperjenza dwar dak li qalet, dwar il-fejqan, dwar meta pereżempju ninsew nkunu verament lajna xi ħaġa dana, però nitolbu, però meta mbagħad naqilgħuha ninsew nduru lejh u ngħidulu grazzi. Hekk jekk tixtiequ taqsmu magħna tistgħu iċċemplu issa l-linja miftuħa. Ekku sakemm ikollna hekk xi telefonata oħra, nixtieq naqra din verament sabiħa l-imġiddem imfejja. Issa sa ngħidulu talba żgħirek flimkien ngħidu miegħi. Mulej kemm nixtieq insib ftit kuraġġ, ninxteħed quddiemek għall-kubtejja wiċċi fl-art nitolbok bil-ħerqa kif anke kellna dal-messaġġ kif qaltilna s-semmija. Kemm nixtieq nipperswadi ruħi li jien marit marida sewwa, jiena għandi bżonnok. Kemm nixtieq nemmen bis-serjetà li inti biss tista' tnaddafni. Inti biss tista' tfejjaqni, inti biss trid tfejjaqni u tnaddafni. Ara, irid. Nemnu u nersqu le. Kemm nixtieq mulej li l-fejqan tiegħi ikun mezz kif il-fama tiegħek tinxteret iżjed. Kif fulol ta' nies jibdew jiġu jisimgħuk. Ara, qed nuru x-xewqa kif semmit is-semmija wkoll li ċemplitilna. Kif tidher li lil kulħadd il-qawwa tiegħek. Mittidek fuqi mulej missni u ġismi jindaf minnu fih u nsir xut ħaj tiegħek. Ara kemm qed jerġa' jsemmilna l-mulej. Ridna għandhom bżonn xhieda.
Palma kelli mġiddem imfejjaq, beda jajjat, induna li ġrat xi ħaġa u sar xut tiegħu. Iva mulej, ġismi jeħtieġ il-fejqan tiegħek għax l-ispirtu jrid. Imma l-ġisem dajjef wis jimrat malajr. Malajr iċedi, malajr jiddakkar, hawnhekk mhux qed ngħidu biss biex ifejjaqni mill-ġisem. Bil-ġisem, orrajt għandna telefonata ħan Biex ma ħalwux fil-linja ta' Hello Radio Marija. Hello. Qed tisimak, tista' tkellem is-sister. Bonġu, bonġu. Hello. Bonġu, sister. Bonġu hi, bonġu. Bonġu. Qed tismana għax qed tinstema' Iva, mill-bot. qed Tista' nisimgħak. titkellem ta' Iva, rrid ngħid grazzi tat-talim li qed ittina Sister Teresa. Kull kelma fiha stomot kif ngħidu għax it-talim u lajn ta' kull ġid kien jgħid San George Breka. Nirringrazzjaw dejjem il-mulej ta' aħna tinsewx li kull min ikunaw hawnhekk għandna ħafna ġid f'dan ir-Radio Marija. Kull persuna li tkunaw hija kif ngħid strument. Il-lapes. Aħna l-lapes biex jiktab bina. Biex jikteb, jew inkella il-mikrofon aħna. Imma dak li qed jitkellem huwa il-mulej. Il-mulej qiegħed preżenti. Daqqa jmur fej Romina u daqqa jiġi ħdejja ara. Sturdejnieh. Bħalissa qiegħed ħdej Romina. U bħalissa qiegħed ħdejk. Iġifieri dak li ngħidu hawnhekk ikun il-mulej qed inebbaħna ma jfissirx li qed ngħixuh, aħna jkollna l-bżonn tal-għajnuna tagħkom, tat-talb tagħkom biex aħna għax ikollna l-ups and downs tagħna. Il-kliem veru li nippruvaw nagħmlu il-preparazzjoni tagħna mill-aħjar biex inxerdu l-kelma, imma jkun il-mulej li qed inebbaħna. Ikun il-mulej li qed iġalek titkellem. ħafna veru. U x'vera hi. Nirringrazzjak, sister. Orrajt sabiħa. Nirringrazzja lilek ukoll li qed tismana. Grazzi Għax il-programm nagħmluh flimkien. Telefona toħra, sister. Hello Radio Marija. Hello Radio Marija. Jekk ma qatax qalbu jistenna. Le, kompli sister mela, forsi jerġa' jċempel. Orrajt, mela konna qegħdin ngħidu hawnhekk. U ngħidu lil mulej, iva mulej, ġismi jeħtieġ il-fejqan tiegħek għax l-ispirtu jrid imma l-ġisem dajjef wisq. Jimrat malajr iċedi, malajr jiddakkar. Espost wisq dan il-ġisem fid-dinja tagħna u ġveru f'Malta tagħna. Espost wisq. Tqil wisq. U inklinas dan il-ġisem tagħna. Inklinat wisq mulejn lejn l-isball. Inklinat wisq lejn it-taħsir. Allura nerġgħu ngħidulu bil-qalb. Misni mulej u fiq minnu fih minn dal-mart tiegħi sal-mart jista' jkun li jiena minix daqshekk fervoruża li nressaq il-kelma tiegħu, minix daqshekk fervoruża li bħalu nissaport il-mart li jiena għandi. Ninsa li ju miexi qudiemi bil-kuruna tax-xewk u forsi meta tiġini waħda minn dawk ix-xewk jiena nirvilla. Hemm drabi. U ma nippretendijiex li mallem tiegħi miexi qudiemi bil-kuruna tax-xewk u jiena nippretendi li kolli frasi kuruna tal-wart. Le, ix-xewk id-batija forsi inti bħalissa mixħuta ġo sodda jew ġo wiċer tixtieq minn ħadd ieħor. Ekku nippreva nħudu paċenzja b'dawk li qegħdin jaqduna bid-batija tagħna, qegħdin tifmu. Sister ngħaddu għal żewġ telefonati għandna. Orrajt, għax qed tisrenna l-ħin. Hello Radio Marija. Hello. Qed tisimgħek? Hello Romina hi. Hello, all right. Sallim lek hi, sallim is-sister ħana laqna radio hi. Insellimlek jien ukoll. Jekk jista' jkun inkunu pronti jekk nitfu għax nkella għandna telefonat oħra wara din sinjura. Tkellem, tista' titkellem, tagħti qed tisimgħu. Qalbi, paċi magħkom. Miegħek ukoll. Jekk ukoll hi. Teresa, jien bħal sister Teresa. Għali, mela Teresa. Sewġ Terezi. Jiena sister ta' 13. Proset. Proset, Għalma konna ħna ta' jena konna ħna fil-familja. Ukoll. Bommi u missieri 13. Jien kalli 15, jiena u r-raġel 17. God bless you. Nirringrazzja l-bambita. Iva, dejjem. Għax tani ħafna anġli.
Mela Anġli veru. ħafna Anġi. Nirringrazzja. Dan arawhom hekk ngħid u anke nċamplilhom ħanajdlek. Għanajdlek nirringrazzjaw l-Allax kif semmejna l-lum, għaw ħafna jibku, li julidhom ma jagħtux kasu. Ekku. L-aħħar darba kont ma' Fader Filip irċiva messaġġ ukoll. Kif sa naqbad nagħmel, Fader jien ibni ma jridx jaf bija. Nitolbu għalihom. Ekku, daqs ekku. Le, sissa nirringrazzjaw ħanin Alla kull ħin u kull moment. Ġifieri min jiġi jarani, min iċampilli. Nfaħru dejjem il-mulej. Dejjem nfaħħar il-mulej. U l-mulej dejjem ngħidlu Ġesu kemm għandi bżonnok issiżjed minn qabel. Għaxin sister li ma noħroġ għal bżonn biss noħroġ. Tibsa xi. Li ma noħroġ kważi sena. Xi darba ħriġ tal-qoddisa x'joħdu nit-tfal. Immissa laqas tal-qoddisa m'għadni noħroġ sister fi. Ma niflaħx. Imma l-mulej jeżisti hemmhekk. Il-mulej jeżisti ġol ġewwini tagħna. Idħol fik innifsek bħalma kien jgħid Santu Wistin u hemmhekk issibu taħi. Tkellem miegħu normali. U għandna ħanajdlek, u għandna knisja d-dar tagħbikom. Għax b'Radju Marija kollox tisma' Użarju, il-qoddisa ta' Proset. ħajkolli naqtalek ta' fil-għala x'għandi l-aħħar telefonata oriġinali u ta' Paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ngħidlek itlob li daqsxejn għall-familja tiegħi. Bil-qalb kollha. Għax għandna bżonn ħafna. F'moħħna u f'talbna. Il-paċi ma'kom. Fit-talb tagħna ta' Hello Radio Marija l-aħħar telefonata jekk għadhom hemmhekk. Hello. Yes. Qed isimgħek. Program sabiħ li tamlinna sister. Bonġu, grazzi ħita, grazzi. Gost nismakom u vera qed terba kelmit tajba. Alla ħares ma jkollix il-mulej ngħid għalija jiena għax mingħajru min jinxej. Proset veru. Li kieku ma nittamax fil-mulej, sister, jien m'għandux markantuneri, jiena umana bħala ħaddieħor, jitla li bħala ħaddieħor, nirrabja bħala ħaddieħor, imma nirrekomanda lej il-mulej, ngħidlu żomni qribek mulej biex ma nitilfekx. Nirringrazzjawk tal-li ċempilt. Tajbin uħżina, imma qatt ma ħatta kontrolla dejjem nitolbu biex jirressaqni liħ. Nirringrazzjawk għax ħajkonna nagħlqu inkella jintef anka recording tal-programm. Is-sister? Ekku jiena kull ma nixtieq nirringrazzja lil din is-semmija għal dawk kollha li ċemplu dawk kollha li kienu magħna illum. Nixtiequ li kellna aktar ħin għax miskina ma stajniex nismawha kollha. Veru. Bħalma tafu d-ħin huwa dak li hu. Kun darba oħra jekk Alla jrid. Issa kull ma nixtieq jien eżis semmija qabel nagħlqu nfakkarkom li dan il-programm jiġi mtenni s-sibt fil-5:09 ta' filgħodu sa ninġabru hekku ħalli nisimgħu lil Romina twassilna talba sabiħa ta' ringrazzjament tal-lezzjo divina li kellna llum flimkien. Inrodlok ħar mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta li dixxipli 2000 sena ilu imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatini l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex bl-imħabba nwassalha lill-oħrajn. Dan itolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u Ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqatek f'qalba u f'ħajjita għal glorja tal-Missier li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Sister, verament konna nagħlqu l-aħħar kelma minn għandek. Kull ma nagħmlu li jiena Sister Teresa flimkien ma' Romina nirringrazzjawha, insellmulkom u nirringrazzjawkom ekku li kontu magħna għal dan il-programm. Il-paċi tal-mulej magħkom.